Bissem ta' 400 persuna li se jirrappreżentaw personaġġi miż-żewġ testamenti fil-Bibja, il-ġraja tal-Passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu se tingħata l-ħajja fit-toroq tal-Kapitali Maltija. Dan nhar is-Sibt 24 ta' Marzu, meta b'sinerġija bejn l-Għaqda Kultura Warmar Marija Annunzjata Tarxin, l-Għaqda Mużikali Beland fiż-Żejtun u l-King Zone fil-Belt Valletta b'kollaborazzjoni mal-V18 se jtellaw pageant bl-isem tal-Passjoni ta' Kristu fil-Belt Valletta. Etienne Xkembri mill-Għaqda Tarxiniża spjega r-rotta li se tkun qed tieħu din il-pageant. Ser tkun qed toħroġ mill-Palazz tal-President fi Pjazza San George, tieħu triq ir-Repubblika, triq Melita, tinżel strada Merkanti għal triq San Kristofru u terġa' tidħol lura fil-Palazz f'Misraħ San George. Il-qofol tal-ġrajja jintlaħaw fuq it-Tsuntir tal-Konkatedral ta' San Ġwan. It-Tsuntir tal-Konkatedral ta' San Ġwan għaliex hawnhekk ser inkunu qegħdin naraw l-aħħar mumenti ta' Sidna Ġesu Kristu, il-mewt u l-qawmien, il-pjan tas-salvazzjoni li permessi il-bniedem ġie mifdi. Iċ-Chairman tal-Valletta 2018 Jason Mikallef innota kif il-Passjoni ta' Kristu fil-Belt Valletta se sservi ta' attrazzjoni ewlenija mhux biss għal Maltin u Lawċin imma anki għat-turisti, speċjalment dawk li jżuru lil pajjiżna apposta f'dawn iż-żminijiet. Hawnhekk innota li pajjiżna tfadallux jimraħ fin-niċċa ta' turiżmu reliġjuż u appella l-aktar attivitajiet ta' dan it-tip bilan li jixprunaw lill-awtoritajiet jinvestu aktar fil-kult Marjan.